Il-grupp Muzungu Mission fjum Santa Marija ħalla Malta lejn il-Kenja biex hemmhekk iwettaq xogħol volontarju fost il-foqra. Mal-grupp fost oħrajn hemm ukoll koppja Albert u Catherine li għadhom kif iżżewġu u għal-ħanemun sejrin jagħmlu xogħol volontarju fil-Kenja. Xaġa li t-tnejn li aħna minn dejjem xtaqna nagħmlu u aħna ltqajna fil-volontarjat speċi xorta. Allura minn dak l-aspetti sa xorta hawn min joħlom xi vjaġġ twil u jmur ximkien il-bot. Aħna jisna xorta t-nittikjaw xaġa li dejjem xtaqna nagħmlu. Ovvjament il-fatt li hemm marbuta magħha ammont ta' xogħol jew proġettu. Tgħid tal-naqas mill-ftit li għandi jien mill-ħin li għandi ħanati dal biex ngħin lil min jiġu bżonn min jetem fejn sammorru. Qed nistennew ħafna ġifieri l-fatt li sejrin post fejn il-kultura hija totalment differenti, ġifieri dik ħadd kompli tina aktar għarfien u naħseb ħatajna bħala karatteri biex nikbru. Imbagħad ovvjament ir-realtajiet li ħatiltaqa' magħhom naħseb jaffettwawk bla ma trid. Tkellimna wkoll mal-kantanta Amber u ma' Mark, żewġ personalitajiet li wkoll huma parti mill-grupp Muzungu Mission. Se nkunu qegħdin noqogħdu wema fejn hemmhekk bħala l-Muzungu Mission ser nkunu qegħdin nibnu u ngħinu fi klinik u kif ukoll nibnu skola. Bażikament wema huwa post remot ħafna jgħixu fih ftit iktar minn 1000 ruħ, imma bażikament m'hemm xejn la hemm toroq, la hemm fejn jintaqgħu in-nies, m'hemm xejn. Allura ħanamlhom dan il-post fejn jkun jistgħu jintaqgħu wkoll u kif ukoll jieħdu l-edukazzjoni u l-mediċina li hemm bżonn biex jiġu kurati. Hija xi ħaġa li vera looking forward għaliha bħala grupp, xi ħaġa differenti, esperjenza totalment differenti minn dawn il-5 snin li lna nitilgħu. Looking forward biex nintaqgħu man-nies tal-post, naħdmu magħhom u ngħixu l-ħajja tagħhom ukoll. Jien diġà mor darba l-Afrika, ġifier bewwieħed wieħed naf x'sensib. Meta l-Afrika jgħidu hemm il-faqar u hemm affarijiet korħ dawk vera qegħdin hemm. Imma aħna meta mmorru nsibu ħafna affarijiet sbieħ għax lura magħna nġibu l-esperjenzi ta' dawn in-nies li jgħallmuk kif tgħix, jgħallmuk x'inhuma l-prijoritajiet tal-ħajja u aħna dik għandna bżonna x'ngħixu ħajja fejn il-ħin kollu qed niġġennu min naħa l-oħra jridu naraw x'se nagħmlu, ħafna ħeżiel tal-ħajja li ngħixu u hemmhekk you get your priorities straight u dan nies jgħinuk tifhem x'inhu l-aktar importanti fil-ħajja. Din is-sena l-grupp se jkun qed jaħdem fuq proġett f'villaġġ fqir ħafna fid-Djoċesi ta' Malindi. Mal-grupp ingħaqad ukoll Father Marcellino Mikallef li din se tkun il-15 l-esperjenza tiegħu fil-missjoni. Se nkunu żona li hija fqira ħafna fid-Djoċesi ta' Malindi mmexxija minn Isqof Malti, Monsignor Manuel Barbara. Hija sfida kemm l-ambjent li se ngħixu fih u anke n-nies li qegħdin jgħixu. Nies m'għandhomx dik il-kumdità tal-ilma, tad-dawl, ta' dak li huwa tant bażiku, ma nisewx li fid-dinja 75% qatt m'għandhomx sodda. U din hija sfida għal dawn iż-żgħażagħ u anke għalix għalkemm se tkun esperjenza oħra fil-ħajja kull esperjenza hija ġdida. Kull min b'xi mod jew ieħor jixtieq jgħin lil dan il-grupp fil-ħidma mal-foqra jista' jagħmel kuntatt magħhom permezz tal-Facebook page Muzungu Mission.